Roma 2, Inter 2 u l-lum nixtieq li nkellem mod partikolari il-defensuri ta' dak il-plejer li attwalment qegħdin taraw jidher fl-isfond, forsi mhux kollu ma parti minnu, il-gowler tal-Inter u kaptan Samir Handanovic. Illum naħseb illi fallejnija din-logħba kaġun tal-gowler. Ma jistax ikun illi jixxut jawlek u inti toqgħod tħares, toqgħod tiċċassa u tħalli l-ballana dejjem fix-xibka ishom waqt xi passiġġata fi strada rjali. Ma tistax tagħmel hekk. Almenu anke jkun diffiċli, imma almenu prova tifgħalu. Ħalli dak li jkun tipprova ma tistax tgħid forsi ġibu l-ballun xorta. Iżda din hija ħaġa li llum ma rajniex u fl-opinjoni tiegħi hija ħaġa li switna qares. U d-diżappunt hemm qiegħed għaliex konfronti diretti qegħdin hemmhekk biex jintrebħu xejn iktar u xejn inqas. Jiġifieri tkomplu wkoll din il-logħba tikkonferma t-teżi tiegħi li wasal iż-żmien li nibdew naraw fis-suq biex naraw naqra x'gowler semmi li nistgħu nġibu għalkemm fil-fema tiegħi nixtieq li bħalma nispera l-inqas li jiġri nhar l-erb'a naraw naqra dan iż-żagħżugħ Andrej Radu l-gowler ta' riserva x'jista' joffri u x'kapaċi itina. L-erb'a l-logħba tal-Koppa Italia kontra l-Fjorentina nispera li Conte itih iċ-ċans ħalli naraw ftit ukoll x'kapaċi jagħmel dan il-plejer. Qed insemmi l-Conte l-bidliet naħseb illum kienu naqra diżappuntanti l-ewwel qabel kollox jiena ma nistax nifhem kif tibqa' ddaħħal lil Paolo Rossi fuq quddiem meta għandek il-Alexis Sanchez. Naf li forsi ċilem falla penalty imma l-inqas u li żgur jilha b'attakkant mhux l-14 il għaliex l-14 jiena ma nqisux attakkant aħseb huwa kemm inqisu fit-tim tal-Inter jiena kif naħseb tafu biżżejjed. Konna sfortunati l-weġġa Darmian, okej, imma forsi llum kont nagħti biċċa l-sensi iżjed mill-Gagliardini. Fil-fatt il-kummentatur fejn kont qiegħed nara l-logħba llum beda jgħid ukoll il-bidliet ta' Gagliardini u tal-14 kienu jfissru li l-Inter irtirat bil-konsegwenza illi nafu x'ġara oqlajna l-gowl ta' 2-2. Jiġifieri, bravu Hakimi illi skurja gowl sabiħ u bravu wkoll Skriniar li kienet daqqa ta' ras soda ngħidilha u wkoll bravu l-Brozovic li taż-żewġ assists. Lautaro kien sfortunat li sab il-Paul Lopez bejnu u bejn il-gowl. Fl-ewwel taqsima wkoll kellna ċ-ċansijiet tagħna anki mister żbaljat Bromelu ukoll. Naħseb li fil-fema tiegħi l-logħba ta' draw huwa riżultat ġust tal-kemm kif qed ngħidu il-kampjonat għal-qas fil-fema tiegħi jinterbaħ mat-timijiet il-kbar u mhux mat-timijiet iż-żgħar ta' tiġib il-punti mat-timijiet iż-żgħar imma l-konfront il-kbar li huma effettivament deċiżivi. Issa fil-fatt ġejna 3 punti taħt dak it-tim li sibt wara ħadd qed jibda jingħata l-penalties isu Father Christmas kif rajna ġimagħtejn ilu meta jmur qassam ir-rigali lit-tfal. Issa naraw il-Juventus se jagħmlu l-lejla mas Sassuolo. Imma ifhem din il-logħba fl-opinjoni fqira u umli tiegħi għalkemm ir-riżultat kien ġust kienet logħba illi kellha tintrebaħ. L-impenn li jmiss issa huwa nhar l-erbgħa fit-tlieta ta' wara nofsinhar biex kontra Fjorentina tinsewx min irid jieħu l-lif għax forsi jkun xogħol jipprova jagħmel dan jalli jirnexxielkom ukoll. Logħba importanti iżda fuq ħanitkellmu mbagħad fil-artiklu tas-soltu li joħroġ fuq is-sit antonellosportsblog.wordpress.com l-erba' filgħodu ma nistenkom nissejja logħba importanti daqskemm hija importanti il-logħba tal-kampjonat li ġejja kontra l-Juventus il-ħadd filgħaxija ma għalissa ejja niffukaw fuq il-Fjorentina u mbagħad Inter Juventus nitkellmu fuqha meta jasal il-waqt. Inkitbu fuq dan is-sit uffiċjali ta' YouTube sew għal daw il-video logs li nagħmel wara kull logħba tal-Inter u wara kull tellieqa tal-Formula 1 kif ukoll għal
programm il-ġdid li ser nibda kull ġimgħa bl-isem ta' l-intervista. Il-ħamis li għadda kellna wkoll l-ewwel programm fejn tkellimna dwar il-virtual esports, il-Velocity Sports Racing u l-kampjonati li qed norganizzaw hemmhekk. Nhar il-ħamis li ġej ser nkunu qegħdin nitkellmu ma' partitarju ta' Liverpool u partitarju ta' Manchester United fuq il-big match bejn dawn iż-żewġ timijiet li ser ikollna nhar il-ħadd li ġej ukoll daqstant klik jekk għadkom ma fastux subscribe fuq dan l-istazzjon u jekk joġobkom tagħmlu like ukoll fuq dan il-video log feel free. Ħassoltu għal-kontribut ġurnalistiku l-paġna uffiċjali tagħna Antonello Sports Blog fuq Facebook kif ukoll fuq is-sit uffiċjali antonellosportsblog.wordpress.com fejn hemmhekk ukoll ser ikollkom l-aħħar aħbarijiet rigwardant il-futbol, sew lokali sew internazzjonali, Formula 1 u darts li huma tliet sports prinċipali li nkopru, mbagħad hemm sports oħrajn li nkopru wkoll bħal Formula 2 u l-MotoGP mod partikolari għal meta jasal waqt li dawn jibdew ukoll. Kif ukoll nfakkarkom segwu l-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing għadha wkoll ikollna il-Grand Prix ta' Franza t-telliqa tat-tieni kampjonat, kif ukoll għal min irid jilgħab bl-aqwa kwoti b'mod responsabbli is-sit ejjabed.com l-aqwa sit tal-imħatrif f'Malta, l-aqwa sit fejn jidħlu kwoti fuq futbol lokali u internazzjonali u sports oħra. Kif tlestu minn dan kollu bħalma dejjem ngħidilkom għamlu li xjaten tridu. Il-komplement tal-ġurnata tajba ħbieb u tinsewx id-defensuri ta' Handanovic aħsbu naqra sew fuq il-min qegħdin tiddefendu bħalissa għax non va.